waħda mill-lik barallima bħal din is-seduzzjoni li timmanipola l-moħħ fantażiji sesswali li firdu familji sħaħ alla sar idolatrija fajnin ħafna minn dak tfal ħejdix jifdal ġo qalbek jekk l-ebda tama mi preżenti li nikteb mhuwiex graf imma preskritt minn ħames elementi għal dak kollu li jidher u għal dak li ma jidhirx hemmhekk għandek tal potenza mill-kelma li ma nemmenx jalla tiftaħ dawk l-ajnejn u tibda tara minn fir-realtà madwarek qiegħed jagħmel din il-ħsara dawn huma l-istess nies li ġalub taħdem għall-paga dawn huma l-istess mhix li jotlu n-nies ta' par sinsara tfal kunu għafu il-rieda tagħha mhix maħmuġa tibbilgħu x'lebda skuża biex persuna tistupra l-innoċenza tħallas ħafna li awqat ma ġġib allura rridu tgħidu l-aħna morda nisfidakom biex tfejquna. Jajdu li bdejka ġejtu naf li bdejka rrit nitlaq dimmi jiex kwistjoni jek irriċ nitlef jew nirbaħ nħob li l-poplu Malti bħala poplu wieħed f'unjoni bitrasparenza assoluta mhux bħal l-Ewropa x'unjoni il-verità li Malta bomba waħda titlaq minn fuq l-Atlas m'aħniex armati biex niġġieldu kontra minu akbar jitfawna l-ġolboros lanqas biċċa fjura jew mafkar kull ma jwaħlu numri biex jiġbu stima kemm kien hawn aktar nuovo ordum seklorum imnaqxa fuq ġebel għalik jekk hux il-gvern jew in-natura wieħed minnhom ħaqqix enkof sars maħdumin bħall-HIV il-farmaceutika li ktar waħda li tmur biqliq kull maħna numri inferjuri biss fajnejn il-mew bħallik helin li nikkonsmaw kemm il-sustanza ħbew mediċin u kimika biex il-porzjoni kun sew anke n-nifs li qed tieħu jitfa' l-valen u hawn ġew. Jem bis-soluzzjoni l-eżempju li ħareġ mill-konfużjoni tal-korruzzjoni il-vittma tal-manipolazzjoni invażjoni ta' stallet tiġu l-emozjoni kelli biss 18 kura fil-verdetta dell-infezzjoni mis-sugu li toħroġ il-liġi minu kif tħallas it-taħluku joħorġuk mill-butbek il-kmien inxammar kikun semmi jismek bi check inħammar sur avukat opportunisti anke l-klikka kontest issammar mill-laba tal-ħmar sal-laftuni bir-robi snini mhux nikdem il-sin jista' naqla l-musmar tlet ijiem biżhom ġewwa l-isptar saluqa fuq mitej punt ma ġis minn iċċelebra l-lealtà bruħa u bġisimha fis-buħija nifisha nibqa' nguqa qid fit marrima b'hekk ruħi qatt ma ġiet misruqa wara dan kollu anqas mar abbużiv ma missejtura u issa tal-limt li mħabba lejk in-nifsek hija l-kura. Nibqa'